Dan hu gvern li ma żied l-ebda pis fuq il-familji u mollejna ebda kontijiet. Hekk stqarr il-Prim Ministru Robert Abela fid-diskors tiegħu li stqarr kif fil-waqt li hawn min qed iħosslu li tal-ħajja dan il-gvern mhux ser ikun insensittiv. Għalhekk quddiem dawn l-isfidi massivi għamilna ħaġa waħda fundamentalment differenti milli kontu tagħmlu intom u milli għamiltu intom numru ta' snin ilu. Aħna ma żidna ebda pis fuq il-familji u mollejniex kont wieħed li hu wieħed. Dr. Abela qabbel ma' s-sitwazzjoni li kien hawn f'pajjiżna taħt gvern preċedenti fejn quddiem l-isfidi spiċċaw kellhom iġorru il-prezz in-nies. Saħansitra l-kontijiet kienu għollewhom darbtejn aktar minn kemm kienu għollew mal-bqija tal-Ewropa. Minħa l-oħra fil-waqt li l-prezzijiet tal-elettriku madwar l-Ewropa għolew dan il-gvern raħħas il-kontijiet. Il-Prim Ministru Robert Abela nnota wkoll kif sa Diċembru li għadda il-Gvern irnexxielu jnaqqas bin-nofs il-persuni fuq dipendenza soċjali meta mqabbel mal-2013. Hawnhekk ħabbar li f'Ottubru ġie rreġistrat tnaqqis ieħor. Stajna għadna, ara kemm avvanzajna. U waqafna hemmhekk, imma ma għamilniex hekk. Minflok ħdimna aktar u b'sodisfazzjon nista' ngħid illejla li f'Ottubru erġajna rreġistrajna tnaqqis ieħor ta' persuni fuq id-dipendenza soċjali. Minn 14,000 fl-2013 għal 6,400. Lanqas ammont ta' nies dipendenti li qatt kellu pajjiżna. Eluf ta' nies li lim minn numri dak taf xi fisser li eluf ta' nies tajnihom id-dinjità. Innota kif għal sena oħra dan il-gvern ser ikun qed iżid il-pensjonijiet b'5 € fil-ġimgħa fil-waqt li jolla l-massimu ta' dħul tax-xabli biex iż-żieda ma tinqabadx fit-taxxa. Dan fil-waqt li ser tibda riforma biex dawk il-pensjonanti li jibqgħu jaħdmu id-dħul mill-pensjoni ma jibqax jiġi ntaxxat. Issa l-bieraħ sur President, il-kap tal-Oppożizzjoni x'qalilna? Qalilna li jekk ikun hu Prim Ministru li l-pensjonanti jagħtihom id-doppju tal-kola. Mela l-pensjonanti se jkolli ngħidulhom li ħajġrilkom l-istess bħal negozjanti jekk Bernard Grech ikun Prim Ministru għax aħna diġà tajnihom iktar mid-doppju tal-kola u allura l-pensjonanti bħal ma jiġrilhom in-negozjanti mhux pass il qudiem imma lura jmorru miegħek. Sur President, aħna lill-aktar vulnerabbli tajnihom żieda sa 15 € fil-ġimgħa. Taħt il-kap tal-Oppożizzjoni Prim Ministru jieħdu 3 € kważi 5 darbiet anqas. Maż-żieda fil-pensjoni huwa elenka numru ta' miżuri mill-budget li minnhom ser ikunu qed igawdu l-anzjani Maltin u Għawċin. Fosthom il-mediċina b'xejn għal kull min jaqbes 80 sena, iż-żieda ta' 150 € fil-bonus annwali għal persuni li laħqu l-età tal-irtirar iżda li ma jikkwalifikawx għal pensjoni u żieda ta' 1,000 € fil-benefiċċju tal-carer at home. Il-Prim Ministru stqarr li dan il-Gvern ser ikompli jinvesti fil-ħiliet tal-ulied Maltin. Fost l-oħrajn innota kif id-dħul ta' koppja fuq il-paga minima permezz ta' dan il-budget ser tiżdied bi kważi 450 € fil-waqt li għal sena oħra dan il-gvern ser ikun qed jinvesti wkoll fl-istudenti. Naħseb li kulħadd jaqra x'qed jiġri madwarna il-kost l-ispiża tal-edukazzjoni tiela kullum kien, partikolarment dik tal-edukazzjoni terzjarja. Kieku kellna mmorru f'dik id-direzzjoni, inkunu qed inkissru il-prinċipju tal-mobilità soċjali. U aħna minflok għalhekk id-deċiżjoni morna kompletament bil-kontra. Aħna se nżidu b'10% l-istipendji kollha. U għal dawk l-istudenti li jaħdmu part-time se ntuhom l-istipendju wkoll.